Malta għamlita fil-lista tal-aktar destinazzjonijiet infittxija fuq Google din is-sena, fejn ikklassifikat fid-9 post. Google ippubblika r-rapport tiegħu ta' tfittxijiet li saru tul din is-sena u fis-sezzjoni tal-ivvjaġġar jirriżulta li Malta kienet id-9 l-aktar pajjiż li nkiteb f'Google tul l-2023. Fost il-fatturi li pajjiż huwa magħruf sewa lihom li jattiraw lit-turisti u għat-temp sabiħ tul is-sena, l-istorja rikka u anke għaliex jintuża bħala sfond ta' diversi films ikoniċi bħal Gladiator, Game of Thrones u Troy fost oħrajn. Ma dawn wieħed jista' jżid diversi ristoranti, bars u lukandi li jilqgħu lit-turisti b'servizz tal-ogħla livell. Il-gżira tagħna tidher fil-lista ma' 9 pajjiżi oħra magħrufa sew għall-kulturi li joffru: il-Marokk, l-Eġittu, it-Tajlandja, Ċipru, il-Kroazja, il-Portugal, l-Italja, Spanja u l-ewwel fil-quċċata il-Greċja. Dan ikompli jikkonferma s-settur turistiku b'saħħtu li għandha Malta, li din is-sena diġà jirriżulta aqwa minn dak tal-2019, l-aħħar sena rekord turistika qabel il-pandemija.